Nitħajja nadotta fenek minn dawnax verament grazzjużi u gustużi. Nilqakom għal din ir-rokna, rokna oħra fejn se nitkellmu dwar il-fnik, tipi differenti, u miegħi nilqa' lil Marita Karwana. Kif inti Marita llum? Right, thank you. Tajjeb, u hawnhekk Marita ġabitilna tip ta' breeds differenti. Mela Marita, għidilna ftit x'tip ta' breeds ġibtilna llum. Mela, ġibt il-Lionhead. Aha. Ġibti dwarfs ta' Malta, Iva, l-iktar komuni, bħala pets u kollox, il-Jersey Woolly u l-Mini Cashmere Lops. Tajjeb, forsi nistgħu nibdew fuq kull breed tgħidilna xi informazzjoni dwarhom. Mela, ħanibdew minn tajdik. Dak huwa l-Jersey Woolly, għandu l-coat medium length. U ovvjament issibu f'kuluri differenti bħal fnik oħrajn, bħal kważi kull fenek li għanna hawnhekk għassibu f'kuluri differenti, jew uncolored, jew broken. Jiġifieri bħala kuluri hemm xelta kbira fuq u dak. Tajjeb ħafna. Aw il-Lionheads. Il-Lionhead huwa dan. Il-Lionhead huwa dan. Il-Lionhead ikun differenti mill-Jersey Woolly għaliex il-coat tal-biċċa l-kbira tad-dar ikun qasir u mbagħad ikollu il-crown bis-suf naqra twil. U l-main ikolla s-suf twil ukoll. Ismu miegħu Lionhead. U dawn huma dwarfs ta' Malta. Dawn id-dwarfs ta' Malta tista' ssibhom jew f'one color bħal abjad, jew broken color jew bħal dan li jiġi dax. Ovvjament daw issibhom f'colors differenti wkoll u huma l-iktar komuni li wieħed ikun jippreferi jixxi biex iżhom bħala pet ta' tfal. Dawn huma very low maintenance għaliex il-pil baxx qasir u grooming darba f'ġimgħa huwa biżejjed u jkunu friendly ħafna bħala fnik huma friendly ħafna wkoll. X'differenza hemm bejn id-dwarfs ta' Malta u d-dwarfs forsi li jġibu minn barra? Mela, id-dwarfs ta' Malta jkollhom widnejhom ħarira ikbar u bħala size huma ikbar. Id-dwarfs, il-Netherland dwarfs, huma bħala size ħafna iktar żgħar. Ħafna iżgħar minn dawn? Kunu żgħar mhux ħażin? Mela, dawn għadhom żgħar. Eħe, dawn jistgħu jikbru iktar mela. Age, eħe, u daw jikbru iktar. Jikbru iktar minn 1.6 kilos, jikbru per eżempju 1.8, 1.9 u ġili anka sa 2 kilos jikbru il-dwarfs ta' Malta. Mela, il-Netherland dwarfs, mbagħad li għandhom differenti il- persuna tagħhom huwa iktar żgħir, widnejhom żgħar ħafna, jibqgħu iktar maxurxin, meta fil-dwarfs ta' Malta ssibhom ħarira widnejhom kbar u jkunu naqra mbedin minn xurxin. U ovvjament dawk daqsxejn iktar rari biex issibhom. U għall-shows iktar dak li jkun ikun irid il-Netherland Dwarfs mill-Dwarfs ta' Malta. Dawka taħt il- Għalli ma' raġuni? Iktar jitellaw points, għalli xikunu iktar perfetti, ikunu iżgħar bħala size u anka widnejhom. Joddu ħafna l-widni għax ikunu żgħar u ma xurxin. Tajjeb ħafna. Naddu issa għall-aħħar breed, hawnhekk għandna fenek kemm xejn kbir, dan x'breedu? Dak huwa mini cashmere lob, però għalkemm huwa mini vera tara' daqsxejn kbir. Kbir, eżatt. Però ma jikbirx iktar minn 1.6 kilos. Issa. Dan huwa adult, ġifieri li għandhom. Dan huwa adult. Da li taraħ kbir hekk huwa l-gosti jew il-coat. Meta fil-verità tniżżel il-coat, iva, huwa fenek prattikament żgħir. Bħala statura huwa żgħir għax hemm il-mini u hemm l-standards. L-standards jitilgħu iktar minn 2 kilos u l-mini cashmere hemm l-iktar li suppost ikunu 1.6. Ġifieri inti l-iktar meta jkollok il-fnik ta' ċertu razza ta' pure breed li jgħott huwa il-pis ukoll, mhux il-kulur biss. Tajjeb ħafna. Issa, Marita, hawnhekk għandna breeds differenti. Meta inti tibridja tajjeb u mbagħad trid tixxowja dawn it-tip ta' fnik. X'tara kif tkun taf li huwa show quality bħala fenek? Minn kemm ikollu età biex ngħidu hekk? Mela, il-kategoriji tal-fnik qegħdin prattikament fuq tnej. Għandek l-under 5 months u l-over. L-under 5 months ikunu tista' tajt fl-aqwa tagħhom l-under 5 months. U l-over 5 months ikollok fenek bħal da jkun show quality, però bħala size ikun ta' età
يكون تايتها يكبر إسا الدفرنت ساي أو مالتا أو برا لإنجلترا سبيتشيالمنت لكتر لي إنهبو إنزمو ترجع فوق الرجولي فوق تا لإنجلترا إنزمو لكتر فوق وان كالر الكما و broken colors li kunu zbih ħafna għax jolwidna jkunu differenti jowek bħala l-best in show joħoda dejjem dak li kunu one color iġifiri jow ikun abjad kollu jow ikun iswet jow ikun aguti iġifiri kollu iktar minn kulur wieħed ġol coat tiegħu bħalda jekk tħares fid-dettall per eżempju tara li il-pil tiegħu is-suf taħt ikun kulur mod, mbagħad ftit-ftit jibda jbiddel il-kulur, ġifri taħt ikun skur pereżempju u fuq jibda jiċċara. Bħala biex titħol għal best in show pereżempju, l-iktar li għandhom ċans li jieħdu l-best in show huma tal-one color. Tal-one color. Mhux għax tal li jkunu broken color ikollhom xi ħaġa inqas sempliċement huma those are the rules. Li jkunu one color iktar għandhom ċans li jieħdu l-best in show. Ġifieri inti meta tagħżel il-fnik biex tixxowja, ġifieri tippreferi dejjem tal-one color nimmaġina. Jew tixxowja oħrajn ukoll nimmaġina. Mela, l-oħrajn inħobb indaħħalhom taħt il-kategorija tal-fan class jew bħala pets. Hemm kategoriji differenti. Hemm kategoriji differenti. Aħna jiena sempliċement għatlek tal-best in show, imbagħad hemm kategorija bħala pets, hemm kategorija bħala dressed pets. Il-pets inlibsuhom. Qed libsu il-pets ukoll. Inlibsuhom iva, il-pets ukoll. Hemm ħafna kategoriji differenti. Ovvjament inti min ikun ġdid u jkun jixtieq jidħol fil-klabb pereżempju jiġi bil-fenek ngħidulu x'razza hu jew taħt l-kategorija jista' jiddaħħal il-fenek fiha. U ma tkun problema x'jiġifieri xorta jikkompeti, alla volja ma jkunx one color. Taħt kategorija forsi ikun jippreferi daħħala taħt kategorija oħra bħala pet pereżempju, għal ħafna min jgħidlek jiena pet dak irrid inżommu bħala pet u jidħol taħt il-kategorija tal-pets. Tajjeb ħafna. Mistoqsija li forsi telespettaturi qegħdin jistaqsu, forsi qed jitħajru jġibu jadottaw fenek bħala pet fid-djar tagħhom. Drabi oħra tkellimna dwar fejn inżommuhom fil-gadget qedna, però jekk inti żommu ġewwa dan fil-gadget tista' f'xi ħin toħorġu jagħmel iktar ħbieb mal-familja mal-membri tal-familja. X'tissuġġerixxi minn ħadd tiegħek? Importanti ħafna. Il-fnik importanti ħafna li mhux ġast tixtrihom, importanti ħafna li tilab magħhom ukoll. Għaliex huma jsiru parti mill-familja. Jiġifieri inti f'xi ħin jew ieħor tal-ġurnata. Tittilab naqra magħhom, anke forsi tkun qed taraf it-television, iżommu fuqek, jew ikollok naqra free time, toqgħod tigrumja u tilab naqra magħhom u da. Iktar ma tilab magħhom, iktar huma ħajidraw l-idej u iktar ħajkunu friendly. U għal competition tott ukoll għax iktar mal-fenek ikun friendly, iktar iġib points. Eżattament. Grazzi ħafna Marita ta' daw il-meraviglja li ġibtilna llum u nispera li sibtu dan il-feature interessanti.